B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Din hija t-tislima ta' Ġesu irxoxt. L-ewwel darba li der lid-dixxipli tiegħu wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet għażel din it-tislima. Tal-ħajja fuq il-mewt, tal-imħabba fuq il-mibeda, tal-kuraġġ fuq il-biża'. Ġimgħa wara l-qtil ta' Defni, xtaqt li niltaqgħu hawnhekk fil-post fejn għażlet li tgħix u li sar ukoll il-post tal-mewt tagħha. Biex il-vjolenza tiġi mnatfa bit-talb u l-biża' jiġi mirbuħ mill-kuraġġ. Is-solitudni li twassal għall-mewt tiġi mirbuħa mis-solidarjetà ta' min irid jgħid qatt ma aħna se nintrebħu naħdmu flimkien għal ħajja tas-sew solidari u denja tal-bnedmin. Fil-bidu ta' din il-quddisa narfu li aħna għandna bżonn il-kol kemm aħna ħajjin u mejtin il-ħniena ta' Alla. Bħalma għandu bżonn il-ħniena ta' Alla minn miet, għandu bżonn ukoll il-ħniena ta' Alla minn qatel. Aħna l-koll għandna bżonn il-ħniena ta' Alla. Inti triq la twassalna int il-Missier, mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek għal qaddejja tiegħek Dafni biex taħfrilha dnubietha kollha, tagħtiha l-ħajja f'jum il-qawmien u tilqaħħa fil-mistrieħ u lena tad-dawl tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. U miegħek għajxu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Int, ja bniedem, li tagħmel ħaq minn ħadd ieħor, m'għandek ebda skuża, int minn int. Għax intu tagħmel ħaq minn ħadd ieħor, tkun tikkundanna lilek innifsek, la darba int u tagħmel il-ħaq, tkun tagħmel l-istess. Imma aħna nafu li dawk li jagħmlu ħwejjeġ bħal dawn, Alla jagħmel ħaq minnhom skont il-verità. U taħseb int ja bniedem li tagħmel ħaq minn ħadd ieħor li jagħmel dawn il-ħwejjeġ u tagħmilhom int ukoll. Taħseb int li sejjer taħrab il-ġudizzju ta' Alla? Jew trid tabbuża mill-kobor ta' tjubija tiegħu, mis-sabar u l-ġenerożità tiegħu. Ma tafx li b'din il-ħniena tiegħu Alla jrid iwasslek għall-indiema? B'din l-abusija ta' rasek u n-nuqqas ta' ndiema f'qalbek, inti qed tiġmalik innifsek il-korla, għal-jum il-korla, meta Alla qatt jirrivela il-ġudizzju rett tiegħu u jħallas lil kulħadd skont ma jkun għamel. Jagħti il-ħajja ta' dejjem lil dawk li jipperseveraw sal-aħħar fl-għemil it-tajjeb u jkunu fiċċew il-glorja u l-ġieħ u jirrivellaw kontra l-verità biex imbagħad joqogħdu għal ħażen. Dbatija u dwejja għal kull ruħ ta' bniedem li jagħmel il-ħażen. L-ewwel għall-Lut u mbagħad għall-Griegi. Glorja u ġieħ u sliem għal kull min jagħmel it-tajjeb. L-ewwel għall-Lut u mbagħad għall-Griegi. Għax Alla ma jħares lejn l-ċuħ. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla.
Salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej, inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Mulej, inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Falla biss il-mistriħ ta' ruħi min għandu tiġini s-salvazzjoni. U biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Ngħidu flimkien, mulej, inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Falla biss il-mistriħ ta' ruħi għax min għandu tiġini t-tama. U biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi u l-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Ngħidu flimkien, mulej, inti tagħti l-kulħadd skont emilu. It-tama fih f'kull żmien ħo poplu, iftħu qalbkom qudiemu, Alla huwa ken għalina. Ngħidu flimkien, mulej, inti tagħti l-kulħadd skont emilu. Umu bil-wiefa. Alleluja, alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Ħmira tal-Farizej, jiġifieri mill-wiċċ bieħor tagħhom. Xejn ma hu motti li ma jinkixifx, u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk, kull ma tkunu għedtu fid-dlam għad jinstema fid-dawl, u kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn, fil-kmamar ta' ġewwa, għad jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom, ħbib tiegħi. Tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem, imbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixħtek ġo l-infern. Iva, ngħidilkom, minn dan ibżgħu. 5 ta' safar tal-bejt mhux bżewġ solġdi jinbjew, u anqas wieħed minnhom ma hu minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu madud. Xejn la tibżgħu, għax intom aktar minn ħafna asafar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Xejn la tibżgħu. Do not be afraid. Non avere paura. Dan huwa l-messaġġ ta' Ġesu li jiena nixtieq ngħaddi bħala raj spiritwali ta' Malta lil poplu Malti kollu. La tibżax. Min qatel bħal dan il-ħin ġimgħa ilu ried ibeżżana u jitterrorizzana. Ma nafux minnu. Jalla l-ġustizzja tal-bnedmin twasslu għal ġustizzja. Alla jaf imma. U l-ġustizzja tal-Alla li hija vera għandha l-mumenti tagħha. Xejn la tibżgħu. Intom aktar minn ħafna safar tal-bejt tiswew. Imma jekk aħna ma nistgħux nibżgħu, it-tagħlima li rridu nieħdu wkoll illum hija li għandna nibżgħu għal xulxin. Kemm hi ħaġa sabiħa u fl-istess ħin paradossali li aħna fil-lingwa għażiża tagħna nużaw l-istess verb b'espressjoni negattiva u b'espressjoni pożittiva. La tibżax, imma fl-istess ħin ejjew nibżgħu għal xulxin. U l-għerq ta' dan il-biża' għal xulxin huwa il-protezzjoni, is-solidarjetà li ġejja minn kultura fejn aħna għalkemm f'ħafna affarijiet ma naqblux, imma f'ħafna affarijiet oħra naqblu,
niproteġu l-xulxin, nibżu għal xulxin, niddefendu l-xulxin, naqbżu għal xulxin, inħobbu l-xulxin. Tajdu li qed titlob xi ħaġa jibsa ħafna. Imma jiena ma naqtax qalbi, ma mmur naqra hekk. U aħna bżonn inkunu determinati li jekk irridu ma nibżgħux, irridu nibżgħu għal xulxin. Irridu noħolqu kultura li kull min jaħdem fis-soċjetà jaħdem għal ġid komuni, mhux għall interessi personali tiegħu, pereżempju. Qed tgħiduli qed toħlom. Mhux se ngħidulkom ħalluni noħlom, oħolmu miegħi biex tinħolma ssir realtà. Għax meta naħsbu fina nfusna, meta r-rabja u l-biża' tagħna jkunu biss għaliex għandna x'interess personali li huwa meddet u rridu niddefenduh akkosta kollox, allura nkissru xulxin. Ma jekk aħna naħdmu għal ġid komuni, allura ma nibżgħux imma nibżgħu għal xulxin. Ġesu juża kliem ibes ħafna fil-Vanġelu ta' San Luqa u indirizzat diġà għaliex miktub fi żmien il-persekuzzjonijiet, l-ewwel persekuzzjonijiet, diġà indirizzat mod partikolari lill-komunità li hija persegwitata. U dawn il-kelmiet tal-mulej meta nkitbu kellhom qawwa speċjali, imma jibqgħu dejjem attwali. Dan ngħidilkom, ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem, imma mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Min qatel bħallum ġimgħa, x'ħa? Jista' jorqod b'kuxjenza safja, lilna imlina bin-niket. Lill-familja ta' Defni ħadilha lill-omm, lill-mart, lill-bint. Il-pajjiż ċaħdu minn ġurnalista. Skomda. Imma x'ħa? X'dinjità iżjed għandu meta ħares lejh innifsu. Tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. U l-kliem ta' Ġesu huwa qawwi, daqskemm huwa ċar. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu seta' jixħtek ġo l-infern, jgħaddi fuqek il-ġudizzju rett u jirrispetta d-deċiżjoni li tgħix mingħajru. Għax il-ħniena għal kulħadd. Il-ħniena għal Defni u anki għal min qatilha. U l-ġustizzja għal Defni u anki għal min qatilha. Aħna llum qegħdin nagħmlu qatt ta' fidi u qatt ta' talb. Qegħdin nagħmlu qatt ta' fidi f'dak li qal jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Fit-triq tal-vitnija il-ħajja nbidlet f'mewt u l-verità ġiet imsikta. Imma l-fidi tagħna f'Ġesu temmen fir-rebħa ta' dak li huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Ejjew nitolbu biex fil-pajjiż ikollna kultura tas-sewwa, ikollna kultura vera ta' solidarjetà, ikollna kultura tal-onestà. Għaliex din il-kultura hija l-vera kultura tal-ħajja. Hija l-kultura li tagħmilna nies.
ejjew ma nibżawx, imma nibżgħu għal xulxin. My solemn appeal today is that we be not afraid. What happened today week was intended to make us fear an unknown force of evil. Our resolve today is that where there is violence, we will work for peace. Where there is hatred, we will work for love. Where there is injustice, we'll strive for justice. Where there is fear, we'll work for courage. Where there is division, we'll work for unity. We pray for Daphne and her family, but we also pray for our island nation, that we may promote a culture of solidarity, of integrity, of honesty on all levels. May our resolve be blessed through the mercy of God. Amen. Sa nagħmlu moment ta' silenzju u nitolbu għal vittmi kollha tal-vjolenza, tal-mibeda. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ibnek tagħna lilu nnifsu biex ikun ħobs tal-ħajja u xerred demmu biex ikun xorb għas-salvazzjoni tagħna.
Ħenna l-qaddeja tiegħek Dafni biex bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek tagħtiha s-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U waħdu laqal mewt biex aħna ma mmutux. U mit minn rajħu waħdu biex aħna l-koll ngħixu għalik għal dejjem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għolji tas-smowiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għolji tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna, ftakar fil-qaddejja tiegħek Dafni li jogħġbok is-sejkila għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif fi bil-mamudija mitet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu diben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla, li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
id-dawl ta' dejjem jiddililhom mulej mal-qaddisin tiegħek għal dejjem għax inti tajjeb. Għatihom il-mistrieħ ta' dejjem mulej, u l-dawl ta' dejjem jiddililhom mal-qaddisin tiegħek għal dejjem għax inti tajjeb. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem tistrieħ fis-sliem. Nitolbu. Ħadna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, bl-umiltà kollha nitolbuk għal qaddejja tiegħek Dafni biex issa li nħallet mill-irbit tad-dinja tidħol fix-xirka tal-mifdijin tiegħek bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom. Ix-xewqa tiegħi kienet li ninġabru għal mument ta' talb għaliex it-talb huwa l-qawwa li tfarrak il-ħażen u l-vjolenza. Vorrei ringraziare l'onorevole Rosibindi, Sua Eccellenza l'Ambasciatore Italiano per la Repubblica di Malta. I would like to thank also all the media, foreign media. I would like to say a word of encouragement to all journalists, all media people. One of yours was killed a week ago. Take courage. Do your work in full respect for the truth, without fear and favor, and may God protect you and keep you. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ħani tolbu fl-imkien qabel nirringrazzja l-Jacob u l-kollega tiegħu tal-mużika sabiħa li tawna. Ejjew nitolbu fl-imkien, nistgħu nkantawh ukoll stonati jew le, l-innu Malti inti ma tafux bl-arpa, l-innu Malti nista'. Mela ejjew nitolbu l-innu Malti, ġra mhux inkantawh, nitolbuh. Viva Malta!